Mal-medda ta' snin, lingwa tingħata bosta pinzellati minn nies li jitkellmuha. U l-sinna xejn inqas. Fost loqsma li fihom insibu l-aktar pinzellati kkuluriti, ma nistgħux ma nsemmux l-ilwien. Għax minkejja li fil-ħajja ta' kuljum nużaw l-istess ftit ismijiet, fil-verità għandna bosta u bosta kelmiet għall-kuluri differenti. Ngħidu aħna bellumi għall-bej lewn iżwiem il-kannella. Ċikkulata għall-lewn il-ħelu favorit tagħna. Ekru għall-beige ċar u tamil baħar kbir għall-aquamarine. Hemm imbagħad espressjonijiet li jiddeskrivu l-isfumaturi tal-kuluri. Ngħidu aħna baqri għad-disin donnu dbajja li nsibu fuq il-baqar. Bellaq jiġifieri jkanġi minn kulura lieħor bħal meta l-ħawħ ibiddel lewnu meta jsir. U karnivalata għal meta l-kuluri jkunu jistunaw flimkien. Ħafna minn dawn il-kelmiet għadna niltaqgħu magħhom fl-oqsma tal-bidja u snajja oħra billi jiddiskrivu kuluri li nsibu fid-dinja naturali jew immanifatturati bl-idejn. Imma qasam fejn l-ilwien tal-sinna l-aktar li jixxelu bil-kulur, żgur li huwa fl-idjomi. L-aktar fl-ilwien ewlenin bħall-aħmar, l-ikħal, l-aħdar u l-isfar. Sabiex nagħtu stampa aħjar tat-tip ta' kulur li qed nirreferu għalih, spiss induru għal nomi. Ngħidu aħna għall-aħmar spiss nużaw espressjonijiet bħall-aħmar nar, aħmar peprin, jew aħmar skorfna meta nkunu rridu nenfasizzaw li huwa aħmar jgħajjat jew aħmar b'saħħtu. Għall-ikħal imbagħad, arana ngħidu ikħal nir, b'referenza għall-ispeċi ta' fjuri Indigofera tinctoria. Għall-isfar imbagħad spiss ngħidu isfar mewt għal min ikun tilef kull kulur u qorob lejsietu. Ngħidu wkoll isfar lellux jew isfar lummija. Żewġ espressjonijiet oħra li mill-ġdid jinqdew bid-dinja naturali sabiex jagħtuna stampa ċara tal-kulur li rridu nirreferu għalih. L-istess fil-każ tal-aħdar, billi spiss induru għall-espressjonijiet aħdar ħaxix u aħdar buzbis. Min jaf x'aħdar sabiħ ikollu l-weraq tal-buzbis jista' jifhem għaliex inkejlu dan il-kulur bl-aħdar ta' din il-pjanta. Ma jonqsux ukoll espressjonijiet bl-abjad u l-iswed li għalkemm xjentifikament mhumiex kuluri, xorta nistgħu nodduhom b'tali għall-finijiet kulturali. Kemm għall-abjad kif ukoll għall-iswed għandna lista twila ta' espressjonijiet, forsi għax minn dejjem konna niddelittaw bl-opposti. Ma l-abjad ġiel inqablu l-karti u ngħidu abjad karti. Jew il-qoton, is-silġ, il-ħalib, il-fiġla u l-lift. Tal-aħħar mhix referenza għal-lift tal-barrakka ta' fuq jew xi lift ieħor, imma hija pjanta simili għal dik li bl-Ingliż insejħu la turnip. Anke għall-iswed għandna lista twila ta' nomi ma xiex inqabluh. Ngħidu iswed borma, aktar xalqih mimlinogrufun li dari kien ikollha l-borma. Dari konna nduru wkoll fuq it-torok billi ngħidu iswed tork. Imma billi ma' żmien tallimna li t-torok mhumiex suwed u li m'għandniex niddistingu bejn persuna u oħra skont il-kulur tagħha, illum nippreferu ngħidu iswed dlam, iswed faħma jew iswed tuta. Hemm ħafna aktar idjomi marbuta mal-ilwien u kieku kellna ndurhom kollha konna niktbu teżina sħiħa. Jekk mhux ukoll teżi, nittamaw li b'din ir-rokna qsajra tajnikom ħarsa kkulurita tal-idjomi ewlenin li saħan sitra jpaxxu l-għajn. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.